Afrikan ta' 24 sena mill-Iżvezja ġersa il-qorti wara li ssib li għadda mar l-assa tal-Pulizija tal-Marsa u talab biex ikun arrestat. U għamel hekk għax ma kellux fejn jorqod u naqqas kollu flus biex imur lura pajjiżu. Wara li spjegatlu li ma setax tarrestaħ għax m'għamel xejn ħażin, il-pulizija skortat li raġel lejn iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa, iżda fit-triq u waħeb għaż-żewġ pulizija. Bil-konsegwenza li laqat il-wieħed f'udintu u liħor taħt daqqa ta' ħarta, huwa kisser il-mera tal-karozza tal-pulizija kif ukoll waħda mill-bibien. L-imputat irrifjuta li jkun assistit minn avukat Malti u insista li jrid avukat Żvediż li jista' jifhmu u jispjegalu l-akkużi miġġubin kontrih. U ġimixxi li ħebba l-pulizija li kkaġunalhom feriti ħfief li kisser il-paċi pubblika u li kkaġuna ħsarat fil-karozza tal-pulizija. L-imputat talab għal ħelsien mill-arrest madankollu il-qorti rifjuta din it-talba peress li huwa m'għandux indirizz fiss u minħabba il-gravità tar-rejat. Marco Vassallo mill-Birgut qiegħed taħt probation ta' 3 snin. Vassallo ammetta li kkaġuna ħsarat fil-proprjetà ta' ħadd ieħor li kkaġuna biża fl-eks fajla tiegħu li jagħmel ħażin minn apparat elettroniku u li kiser ordni ta' probation mogħtija fil-qorti fi frar tal-2013. Il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni favur l-eks fajla tiegħu u l-familja tagħha. Terence Chanter ta' 33 sena minn Haddingli kien mixti qudiem il-qorti nhar is-Sibt wara l-finali tal-FA Trophy bejn Birkirkara u il-Hibs invada l-pitch flimkien ma' partitarji oħra u xeħed banana tal-plastik. Terence Chanter, partitarju Karkaris, kien akkużat ukoll li xewwex ġema ta' nies biex iwettqu r-rejat li niżel fil-pitch mingħajr awtorizzazzjoni u li ma bdiex l-ordnijiet tal-ġustizzja. U għana tal-libertà fuq garanzija ta' 2500 euro bil-kundizzjoni li ma jirsaqx lejn ebda stadium fejn issir attività sportiva sakemm jinqata' l-każ.